Chris Fern fiskiet totali dwar l-akbar falliment tal-Gvern Laburista fejn tidħol is-saħħa f'pajjiżna, ċoe fuq is-serqa tal-Vitals illi ħalliet lil poplu bla sptarijiet ġodda u b'ħofra ta' miljuni ta' euro. Dan hekk kif il-Partit Laburista f'tentattiv id-disprat prova jiżżoffjetta bil-proposti ta' Alex Borch fuq is-settur tant importanti bħalma huwa s-saħħa anke jekk l-istess Labour ma jistax jitwemmen fuq dan is-settur bi Chris Fern ma qal assolutament xejn rigward l-istess ftehim li kien sejjaħlu the real deal. Semmejtlek jiena id-deal tal-Vitals, inti kont sejjaħt dan id-deal bħala ir-real deal. Jien saqsejtek fuq il-kredibilità tal-Gvern Laburista li x'intom qed tgħidulna li ser ikun real deal u ma imbena l-ebda sptar ġdid u St. Luke's li suppost ġie irranġat ma ġiex irranġat. Aparti minn hekk spikka wkoll in-nuqqas tal-Ministru tas-Saħħa f'din il-konferenza tal-aħbarijiet meta propju bdiet tiġi diskussa t-tema tas-saħħa bid-deputat Bedingfield jispiċċa jgħidilna li mhux affarijiet tagħna. Il-Ministru tas-Saħħa ma rrispondejtunix. Il-Ministru tas-Saħħa mhux se ngħidlek kien fejn qiegħed tajjeb. Għaliex ma ġiex għand il-konferenza però nitkellmu fuq is-saħħa. Bir-rispett kollu m'għandekx għalfejn tkun taf. Fuq kollox spikka wkoll in-nuqqas ta' viżjoni tal-Labor fejn jidħlu ħaddiema barranin. Proposti konkreti. Fejn jidħlu ħaddiema barranin f'Malta se jkun hawn biss dawk il-ħaddiema barranin. Kemm ser jonqsu ħaddiema barranin jiġifieri? Kellimtu fuq il-ħaddiema barranin. Dan l-istazzjon staqsa wkoll għal raġuni l-Partit Laburista ma jaqbilx mal-proposta ta' Alex Borch fuq sptar ġdid f'Għawdex imma bqajna bla risposta. Fern u Bedingfield ikunu kostretti jiġru l-ġewwa. Grazzi ħafna, il-Gvern nofsinhar. Qed ma rrisponditniex, imma onorevoli Bedingfield fuq Għawdex ma rispondejtni. Saqsejtek fuq l-isptar ta' Għawdex jien jekk taħsbux li hemm bżonnu. Matthew Polidano għal Net News.